Għall-ex kap nazzjonalista u kandidat nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali, Adrian Delija, il-każ ta' allegazzjoni li kien għamel is-sit Love in Malta dwaru mhux każ magħluq. Il-kwistjoni hija dwar kif is-sit tal-istrateġista ta' Bernard Gregg, Chris Peregrine, kien qal li waqt dibattitu parlamentari wara li sar magħruf li Jorgen Fenech huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black, Adrian Delija kien f'kuntatt dirett ma' Fenech. Din l-allegazzjoni Delija dejjem ċaħadaw fl-aħħar sigħat is-sit Love in Malta li fuqu qatt għandu kontroll enormi Peregrine issa kjarifika li l-artiklu rapportat propja fis-sajf bl-allegazzjoni ma rridx jagħtix jifhem li Delija kien f'kuntatt ma' Jorgen Fenech. Għal dan l-iżvilupp Delija rtira l-libel iżda li jaħbaqa mhux każ magħluq. Fil-fatt fuq Facebook persuna kkummentat li għandha xewqa tkun taf minn għadda l-informazzjoni falsa lil Love in Malta u min kien wara dan kollu. Mingħajr ma semma smijiet bħal Jason Azzopardi u David Take, Delija pront weġiba li qed jistenna l-konklużjoni ta' investigazzjoni u inkjesta li talab biex ta' sinjali għalih il-każ mhux magħluq kif ħadd ieħor qed jipprova jmewwed. Tul it-tmexxija tiegħu fil-Partit Nazzjonalista, Jason Azzopardi u anki David Take kienu ħadmu kontra Adrian Delija u sansitra Take kien mar fuq ix-xandir nazzjonali jagħmel allegazzjonijiet li Delija ħal eluf mingħand Jorgen Fenech biex tiġi minata l-kampanja elettorali ta' David Casa. Ma' Jason Azzopardi Delija daħal il-qorti fuq it-televiżjoni kien qal li Jason Azzopardi huwa persuna li jikdeb. Jason Azzopardi huwa persuna li jikdeb, li jgħid il-falz, illi jiffabbrika l-affarijiet fuq in-nies. Naturalment mhux qiegħataw biex Portax ismani u jekk irid. Ismani, Jason Azzopardi ħafna drabi jgħid li ħamel il-libelli lin-nies, ma jagħmelhomx. Jason Azzopardi ħafna drabi weġġa lin-nies.